30 sena ilu bħallum ġrit l-aħbar li t-tabib Bertu Hizler kien ħalla din id-dinja fl-omor ta' 76 sena. Huwa kien ħareġ għall-elezzjonijiet ġenerali tal-1947 mal-partit ta' missieru id-Democratic Action Party DAP li kien xogħolja 3 snin biss wara fl-1950. Dr. Hizler kien reġa' ħareġ għall-elezzjoni ġenerali tal-1951 mal-Malta Workers Party li kien immexxi mit-tabib Paolo Boffa li saħansitra kien għamel koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista. Huwa kien ġie maħtur bħala Ministru għas-Saħħa imma wara 3 snin irriżenja mill-kariga x'kien ivvota kontra l-kap tal-partit tiegħu stess u l-oppożizzjoni kontinwa kontra l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dr. George Borch Olivier. 3 snin wara f'Ottubru tal-1953 Bertu Hizler ingħaqad mal-Partit Laburista taħt it-tmexxija tal-Perit Dominku Mintov. Xahar wara f'Novembru kien tkellem fiż-Żurrieq għall-ewwel darba f'isem il-Partit Laburista u sentejn wara ħareġ mal-istess partit fejn Mintov fdalu il-kariga ta' Ministru għas-Saħħa u s-Servizzi Soċjali sa' April tal-1958. Bertu Hizler ikkontesta wkoll għall-elezzjonijiet ġenerali tal-1962, tal-1966 u dik tal-1971 meta l-Partit Laburista reġa' ħa t-tmexxija tal-pajjiż u l-Prim Ministru Dominku Mintov reġa' ħattru bħala Ministru, din id-darba bid-Dekasteru tal-Iżvilupp u l-Posta. Fl-1974 it-tabib Hizler reġa' ġie maħtur bħala Ministru għas-Saħħa sal-1976. F'nofs is-snin 50 meta ngħaqad mal-Partit Laburista u kien beda jikteb b'mod regolari fis-sebħ il-Gazzetta tal-Partit Laburista. Minkejja li fl-20 ta' Settembru tal-1976 it-tabib Hizler iddeċieda li jirtira mill-politika u ma jibqax membru tal-Kamra tad-Deputati u ta' is-servizzi tiegħu lill-pajjiż bħala aġent President tar-Repubblika. Hawnhekk hu għamel 3 xhur bejn Diċembru tal-1981 u frar tal-1982 u dan bejn it-tmiem tat-terminu tal-President Anton Buttigieg u sakemm inħatret fil-kariga Agata Barbara, l-ewwel President mara.